Kusab tal-Misteri tal-Iben tal-Spiritu Santu. Amen. Alla tana isma tal-tana, eħlesena u għafmana, Glorja Misteri li mill-Spiritu Santu kif il-Solim għal-Lejn tal-Lejn. Amen. Marija Santissima, Marija Nġonna li isma tal-tana, Ġesu l-Vetarina li tkun għal-ħana. O Ġesu li għafrina l-bidna jistaminat l-infern, meċlew l-kolla speċjalment dawk l-mżota tal-netijek, because ġaw flow il-misterju tal-Glorja, meta sidna Ġesu għamen bellu wiet. Missirna li jinti fisma wiet, jitqaddis ismek tiġi saltnata, ikun iġutin kif is-semek da fl-art. Mobza tal-Glorja matina l-lum, aħfirna d-dubietna, kħumma rafna ħatarina, taħliex li tiġib iżdalisna mid-delja. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej mijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għadisa Marja mala tabajna mżimbin, s-sabsija tal-notram. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej mijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għadisa Marja mala tabajna mżimbin, s-sabsija tal-notram. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej mijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għadisa Marja mala tabajna mżimbin, s-sabsija tal-notram. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej mijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għadisa Marja mala tabajna mżimbin, s-sabsija tal-notram. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej mijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għadisa Marja mala tabajna mżimbin, s-sabsija tal-notram. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej mijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għadisa Marja mala tabajna mżimbin, s-sabsija tal-notram. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej mijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għadisa Marja mala tabajna mżimbin, s-sabsija tal-notram. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej mijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għadisa Marja mala tabajna mżimbin, s-sabsija tal-notram. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej mijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għadisa Marja mala tabajna mżimbin, s-sabsija tal-notram. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej mijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għadisa Marja mala tabajna mżimbin, s-sabsija tal-notram. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Marija Santissima, urina li jinti jomna, għalik jisma tal-btana Ġesu li twila talina u li rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu tijaj, għafrilna trubidna, eħlisna minn nar tal-infern, u il-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misterju tal-Glorja, meta sina Ġesu Kristu tal-assema. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-semek u fl-art. Ħabs dak il-jum għatina l-lum għarfirna d-dubietna, bħalma naħfir minn uħat janina, u la d-daħarniex fi t-ġrib iżħalisna minn kull deni għammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, l-mulej mijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna għammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, l-mulej mijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna għammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, l-mulej mijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna għammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, l-mulej mijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna għammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, l-mulej mijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna għammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, l-mulej mijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna għammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, l-mulej mijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna għammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, l-mulej mijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tagħna għammen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, l-mulej mijak, imbirka
imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mit-imbin, issa ufissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-malej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlabalina mit-imbin, issa ufissija tal-mewt tagħna. Glorja l-Misteri l-Spiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna trubietna, eħlisna min-nar tal-infern, hu il-ġenna l-erbgħa kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkontemplaw it-tielet misteri tal-Glorja, meta sirna Ġesu Kristu bat l-Spiritu Santu fuq l-Apostli. Misterna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tir salnati ikun dak il-ġudin kif is-semer ta' fl-art. Slim għalejk Marja, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirk inti fost nisa mbirk il-frota ġuftiegħek Ġesu. Slim għalejk Marja, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirk inti fost nisa mbirk il-frota ġuftiegħek Ġesu. Slim għalejk Marja, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirk inti fost nisa mbirk il-frota ġuftiegħek Ġesu. Slim għalejk Marja, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirk inti fost nisa mbirk il-frota ġuftiegħek Ġesu. Slim għalejk Marja, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirk inti fost nisa mbirk il-frota ġuftiegħek Ġesu. Slim għalejk Marja, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirk inti fost nisa mbirk il-frota ġuftiegħek Ġesu. Slim għalejk Marja, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirk inti fost nisa mbirk il-frota ġuftiegħek Ġesu. Slim għalejk Marja, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirk inti fost nisa mbirk il-frota ġuftiegħek Ġesu. Slim għalejk Marja, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirk inti fost nisa mbirk il-frota ġuftiegħek Ġesu. Slim għalejk Marja, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirk inti fost nisa mbirk il-frota ġuftiegħek Ġesu. Gloria Misteri Spiritu Santu. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna trubietna, eħlisna min-nar tal-infern, hu il-ġenna l-erbgħa kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidrawk fir-raba misteru meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid jien kif is-sema jgħidu fl-art. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria Misteri l-Spiritu Santu.
Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna trubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u il-ġenna l-erbgħa kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Ikkonsidraw u nikkontemplaw fil-5 misteru tal-Glorja, meta Sidna Marija ġiet inkurunata minn Trinità Qaddisa u mollija fuq il-kori kollha tal-Anġli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tili saltnatek, ikun dak it-trid int kif is-sema hekk da fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija, il-murej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija, il-murej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija, il-murej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija, il-murej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija, il-murej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija, il-murej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija, il-murej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija, il-murej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija, il-murej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja l-Missir u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Sultana, om ta' ħmina, ħajja ħlewa u ta' matana. Slima lik l-ekinajtu għal-xamna turufnati u l-teba, li l-nitnedu aħna nibku norfu dal-wil ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawra rejna b'għajnejn tiegħek ta' ħnina. U rina wara dan trufnament Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek, u ħanina, u bija, u ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina għaddisom Alla biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tili saltnatek, ikun dak it-trid int kif is-sema hekk da fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija, il-murej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja l-Missir u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistriħu fis-slim. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu il-qattal tagħna. Missier Etern Alla. Iben Alla li fdejt id-dinja. Spiritu qaddis Alla. Trinità qaddisa Alla wieħed. Imqazza Om Alla. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Om ta' Kristu. Om il-Knisja. Om tal-Grazzja t'Alla. Om l-iżjed safja. Om l-iżjed nadifa. Om muxebba. Om bla teba. Om li tisħoq kull imħabba. Om tal-aġeb. Om tal-parir it-tajjeb. Om ta' min ħalaqna. Om ta' min salvana. Xebba kollok aqal. Xebba li tisħoq kull qima. Xebba li tisħoq kull foħrija. Xebba kollok seta. Xebba kollok ħnina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Mera tal-qdusija. Tron tal-erf. Bidu tal-ferħ tagħna. Amara tal-Ispirtu Santu. Amara ta' kull grazzja. Amara ta' kull tiba. Warda mistika. Torri ta' David. Torri ta' Lavorju. Dar ta' Deb.
itlob għalina. Arka tal-rabta ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-mitinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-imnitin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qadisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-seba, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' li tneħħi d-dubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk lejk. Ħaruf ta' li tneħħi d-dubiet tad-dinja, isma'na nitolbuk lejk. Ħaruf ta' li tneħħi d-dubiet tad-dinja, ħenna lina. Nitolbu. O Alla li rrid li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija. Għatina nitolbuk li jinna nistqarruha Om Alla li nkunu mejjunin mit-tal tagħha. Bl-istess Kristu Sidna. Amen. Fis-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu.